B'investiment ta' madwar 132,000 euro wasal fit-tmiem xogħol ta' restawr estensiv fuq binja fit-triq ir-Repubblika fil-Belt li f'7 xhur ingħatat ħajja mill-ġdid u se tagħti dinjità lill-familji fil-bżonn. Dan il-proġett kien jinkludi restawr estensiv fosthom dak strutturali u servizzi tad-dawl u l-ilma. Apparti dan, il-binja hija ta' valur storiku, għaldaqstant kienet tirrikjedi xogħol estensiv fuq il-faċċata u l-gallariji b'sinerġija sħiħa mas-Supretendent tal-Wirt kulturali. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Kap tal-kumpanija li tuħsib ix-xogħlijiet spjega kif il-fatt li l-binja tinsab fil-kapitali Maltija ġab miegħu bosta sfidi. L-ewwel titlaq mill-sfida loġistika li għandek biex taħdem il-Belt li minnha nfisha trid taħdem waqt li ma tellifx l-andament tax-xogħol negozju fil-Belt. Sfida oħra kienet ovvjament hija l-karattru tal-binja li rid tiġi rispettata. Hekk kollaborajna mas-Supretendent tal-Wirt kulturali sabiex ix-xogħol li nagħmlu aħna ikun dejjem in line mat-tip ta' bini li hawn il-Belt u l-infrastruttura tal-erja tal-madwar. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes qal li l-Gvern għandu l-obbligu morali li mhux biss jippreserva binijiet b'valur storiku imma li jagħti saqaf fuq ras min m'għandux. Dawn il-binijiet kienu ilhom 20 ta' snin abbandonati, mitluqa u kien jeħtieġilhom restawr estensiv. U allura il-fatt li jinsabu fil-Belt Valletta, il-fatt li wkoll qegħdin itejbu l-ambjent tal-madwar u konna qegħdin nirriskjaw anke nitilfu binijiet bħal dawn darba dejjem, ħassejna ħtieġa li nsibu l-investiment neċessarju biex mhux biss ngħinu fir-reġenerazzjoni urbana imma wkoll nakkomodaw numru ta' familji. Bħalissa dej xogħol fuq 7 proġetti oħra li mistennija jitlestew sal-aħħar tas-sena, flimkien ma' 28 dar li se jkunu restawrati tul it-3 snin li ġejjin.